Waħda mill-Beati Maltin hija s-soru Benedittina Adeodata Pisani li kienet wildet fil-29 ta' Deċembru 1806 f'Napli, bint il-baruni Benedetto Pisani Monpalaw u Vincenza Carrano. Adeodata mażmin irrinunzjat il-barunija u daħlet soru mal-Benedittini. Fl-1851 inħatret badessa tal-Monasteru ta' San Pietru fl-Mdina u kienet magħrufa kemm għall-karità li kienet tagħmel kif ukoll għall-mod kif kienet tgħix ta' qaddisa. Fid-29 ta' April 1898 il-Papa Lyun 13 iddikjara venerabbli. Il-Papa Ġwani Pawlu t-tieni kien iddikjara beata waqt żjara li kien għamel f'Malta. Adeodata Pisani twildet fl-1106 minn ġenituri omma kien Italjana u missiera kien Malti. U missiera kien minn familja ta' nobiltà. Għalhekk kienet l-unika tifla li kellhom u biex ngħidu hekk mitwelidt tagħha kienet sinjura di. Jiġifieri għal dak iż-żmien li tkun sinjura kien tfisser xi ħaġa għax kulħadd kien fqir. Missiera kien daqsxejn imħawwad, forsi il-flus għamlu bih u kien jagħmilha ma' kumpanija ħażina u kien hemm żmien meta telaq mid-dar. U meta telaq mid-dar kienet in-nanna tagħha li ħadet ħsiebha. Bil-mod ħadet l-edukazzjoni tagħha f'Napli. Meta kellha xi 18-il sena ġiet Malta ma' omma u hawnhekk bdiet tiġi għall-vokazzjoni nistgħu ngħidu illi tidħol soru tal-klawsura. Meta omma semet illi kellha dix-xewqa għamlet minn kollox biex tħassrilha. Però kienet soda ħafna fil-fema tagħha Adeodata u meta kellha qisu 22 sena daħlet fil-kunvent ta' San Benedittu fl-Mdina. Kien hemm diversi okkażjonijiet fejn hija ħassita miġbuda għal dan il-kunvent għal din il-klawsura kienet mur iż-żura wkoll. Kienet bħala xebba tgħix ħajja normali. Kienet ukoll kultant tiltaqa' ma' missiera fis-sakra u hekk u dejjem kienet titolbu l-benedizzjoni qatt ma stħat li hu kien missiera. U meta daħlet fil-kunvent u saret soru mbagħad, peress li kellha ħafna ġid u riedet tirrinunzja għal dak il-ġid kollu biex issir soru trid tirrinunzja għal kollox, ħalliet illi ċertu flus ikunu għad-dispożizzjoni ta' missiera biex ikollu biex jgħix, ħalliet xi ħaġa l-omma wkoll, però ħalliet ħafna flus ukoll għall-foqra u matul ħajjita kollha hija għexet prattikament qisu 24 sena fil-kunvent għax mietet żejra, mietet ta' 46 sena. In-nies kienu jmorru jarawha barra li tgħallimhom fuq Alla u turihom kemm iħobbhom kienet tgħinhom materjalment ukoll. Kienet tgħallimhom ħafna, bħala soru għamlet kollox. Intom forsi tafu li s-sorijiet ikollhom ċertu jobs fil-kunvent, kulħadd għandu l-ġob tiegħu. Hi kienet minn kollox purtinara, tiftaħ il-bibien ġifieri, tieħu ħsieb is-sakristija, right, tieħu ħsieb il-kċina. Kienet ukoll għal term wieħed il-badessa, kienet tieħu ħsieb ukoll il-kunvent u għamlet ħafna riformi. Billi għamlet ħafna riformi, xi sorijiet ma tantx buhom daw dejjem l-istess. Meta tipprova tibdel ikun hemm reazzjoni u kellha ħafna inkwiet mas-sorijiet, però bil-grazzja t'Alla ir-riformi li daħlet għal dak iż-żminijiet li kienu neċessarji għamlu ħafna ġid. Hi mietet ta' 46 sena, kienet marida ħafna, għamlet ċur, marida ħafna, però dejjem kienet tinsisti li kemm marida dejjem kienet tmur għall-qudiesa u titqarben. Kienet tagħmel ħafna ħin fil-fatt, kienet famuża għall-ħin li tagħmel fil-kappella titlob tgħaddi li l-isqaħem, titlob. U nistgħu ngħidu li mietet fil-kappella għax meta wasli l-żmien ħassoltu niżlet għall-qudiesa
u mallit qarbnet ħassa ħażin daħluha ġewwa u mietet. Malli mietet in-nies f'Malta li kienu jafuha kellha fama kbira, kollha qalu mietet il-qaddisa kellha dik il-fama u wieħed jaf illi biex wieħed isir qaddis, proklamat qaddis mir-Ruma ġifieri, irid ikollu dik il-fama meta jmut. Hekk ma jkollokx dik il-fama ma tistax tibda proċess għall-kanonizzazzjoni. Wara li mietet wara xi snin beda l-proċess tagħha mbagħad kellu jieqaf biex nagħti l-istorja fil-qosor minħabba nuqqas ta' flus kellu jieqaf. U reġa beda kien hemm interess fih qisu għall-1970ijiet u mbagħad għall-grazzja tal-Alla kollox mesa. Nekron furimorum ariorum, fratrum in episcopatum, multorunque Christi fidelium ex frente, de congregationis de cauris sanctorum consulto, autoritate nostra apostolica, facultate facimus, venerabile servi Dei, Georgius Preco, Ignatius Falso, et Maria Adeodata Pisani, beati nomine in posterum appellantur, erunca festum de Gori Preco die nona mai, Ignatius Falson die prima iuri, et Maria Adeodata Pisani die vicesima quinta februari, in nocis et modis iure statutis, quos annis serveari possit. In nomine Patris et Spiritus Sancti. Amen.